L-aħwa biex dak li ħanamlu minn hawn u ftit ieħor jilħaq wieħed mill-għanijiet tiegħu li huwa li jirrifriskanna r-ruħ tagħna, jsaħħaħilna l-fidi tagħna. Mitina forsi naqra tama jekk aħna qegħdin naqtaw qalbna, iħeġġiġna, rewwaħ forsi l-imħabba lejn Alla li jista' jkun tkun qed tibred biex dan iseħħ f'dak li ħanamlu, jeħtieġ illi dejjem aħna jkollna veduti aktar ġodda ħanajtek u aktar sħaħ dwar Kristu. Iktar ma aħna naħsbu ħsibijiet dwar Kristu u nirriflettu dwar Kristu, aktar żgur li ħankunu affettwati b'dak li ħanamlu dalgħodu. U nixtieqkom illum tikkunsidraw verità sabiħa dwar Kristu, mhix ġdida, jaf kemm il-darba smajtuha, però meta aħna nerġgħu nirriflettu fuqha u naħsbu fuqha dina tista' tqanqalna mill-ġdid. U din hija li Ġesu huwa ħobs, huwa ikel speċjali. Sidna Ġesu qalilna dal-kliem fi Ġwanni 6. Jien hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol dal-ħobs se jgħix għal dejjem. U ta' bilħaq il-ħobs u laħmi li jien se nagħti għal ħajja tad-dinja. Dawk li semaw lil Ġesu jgħid dal-kliem tfixklu. Dakinhar tħawdu, inħasdu u anke offendew ruhom dak il-kliem li kienu qegħdin jisimgħu. Għaliex? Għax fehmuha b'mod litteru. Litteralment li Ġesu qisu ħajtihom dal-laħam biex jikluh allura inħasdu dak kien l-iżbal. U fil-fatt dan huwa l-iżbal anke ta' ħafna Kattoliċi meta jifhmu dan hu ġismi litteralment. Okay? Ġesu fil-fatt qal ukoll jien huwa l-bieb, jien huwa d-dilja, jiena triq, jiena r-ras ta' ġisem kbir, jiena l-pedament. Allora dawn nifhmuhom ukoll litteralment? Le. Dawn nifhmuhom spiritwalment. Okay? Importanti dina. Dan il-ħobs li kull ħaġa ħajja aħna aħna ħajjin neħtieġu. Mingħajr ikel kull ħaġa ħajja tmut. L-istess aħna jekk aħna spiritwalment ħajjin jekk ma niklux ma jkollniex nutriment aħna eventwalment niddajfu ħanimirdu. Dan il-ħobs li Ġesu jgħid hu il-ħobs mhuwiex ħobs bħal kwalinkwa ħobs ieħor, imma kif għedtilkom huwa ħobs speċjali. Nsemmilkom 5 karatteristiċi, kwalitajiet uniċi ta' dal-ħobs. L-ewwel nett, dan huwa l-ħobs tal-Alla. Tassew ngħidilkom jgħid Ġesu, mhux Mosè jagħtakom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs il-veru mis-sema għax il-ħobs tal-Alla u dak nieżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. U Alla ġifieri fil-bidu ħaseb li jagħtina dan il-ħobs. Ebda bniedem ma kien jiġi f'moħħu l-idea l-ħsieb li jagħti dat tip ta' ikel lill-bnedmin kien Alla. L-istess bħalma Alla lil Adam u Eva, kif naqraw fil-Ġenesi qallhom ara tajtkom il-ħaxix, is-siġar, eċċetera, biex ikun ilkom tikel li llum jgħidilna wkoll ara provdejtilkom l-ibni, li huwa l-ħobs spiritwali għal-ruħ tagħkom. Barra minn hekk it-tieni wkoll huwa ħobs mhux biss tal-Alla, però ħobs modi. Missier jagħtikom il-ħobs il-veru mis-sema. Jiġifieri dak li ħaseb jipprovdilna l-ħobs, ħaseb ukoll li jagħtihulna b'xejn. Jagħtihulna mingħajr ma tlabnieh, mingħajr laqqas biss fittixnieh. Jagħtihulna bi grazzja, bi ħniena, minn rajħ. Meta aħna qas biss kien jistħoqilna, żgur għax aħna konna midinbin indeni. It-tielet huwa wkoll ħobs ħaj. Jiena hu l-ħobs ħaj li nieżel mis-sema. Kull tip ta' ikel ieħor u ikel mejjed, mhux hekk almenu meta nikluh għal ħafna min-nies, però dan ikel ħaj. Dan ikel ħaj. Kien mejjed Ġesu, imma llum huwa xoxtajt, huwa ħaj. U mnalla għaliex bekk jgħix ukoll biex jinterċedi għalina. U r-raba huwa l-ħobs tal-ħajja. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja kompli u jagħti l-ħajja lid-dinja. Ebda ħobs ma jagħmel dan. Kull tip ta' ikel ieħor imantnina, imma m'għandux is-saħħa l-qawwa li iqajjem xi ħadd mill-mewt
jagħtih il-ħajja. Ġesu huwa l-ħobs li jagħti l-ħajja. Il-midneb li jilqgħu bli tal-fidi jieklu jirċivih, Ġesu jagħtih il-ħajja. Dak huwa il-ħobs speċjali, il-ħobs ħaj. U fl-aħħar nett huwa ikel veru. Għax laħmi u ikel veru u demmi u xorb veru. Mhux ikel ta' parsi, tal-plastik, bħalma ġili naraw il-frott, tal-plastik u ikel ver. Ħafna nies anke niltaqgħu magħhom ifittxu li jissodisfaw dak il-ġuħ u l-għaġġ b'ikel ieħor, bil-materjaliżmu, però dak mhux ikel veru. Għaliex? Għax mhux qed jissodisfahom. Ġesu huwa dak l-ikel li jissodisfa verament dik ir-ruħ ħaċċana u bil-ġuħ għaliex hu biss l-ikel veru. Kull tip ta' ikel ieħor li l-bnedmin li aħna nistgħu nfittxu u ikel fals. Ma jtinix dak li neħtieġu. Fil-fatt f'Iżajja jgħidilna għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa b'ikel bnin. Jienu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Qed jinfetħilkom l-aptit. Meta tissemgħu hekk dawn il-ħsibijiet dwar dan Ġesu li huwa l-ħobs tal-Alla, li huwa mogħti minn Alla, li huwa ikel veru u ikel bnin, li huwa ħobs ħaj, li huwa ħobs li jagħtik il-ħajja. Ma jinfetaħlekx l-aptit għal dan il-ħobs? Nittama illi kif tisma' daħsibijiet inti titqanqal minn ġewwa u lil mulej tgħidlu mulej tini minn dan il-ħobs, tini minn dan l-ikel għax jien neħtieġu. Jekk ma titqanqalx, jekk ma jinfetaħlekx l-aptit, miskin int, għaliex tkun qed titlef. Miskin int għaliex eventwalment ħassir debboli għax m'intix qed tiekol minn dak l-ikel. Jekk inti iva u qed titolbu mulej jagħtini dejjem dal-ħobs, allura ħatkun ħieni, ħatkun sodisfatt għaliex Alla li ma jikdibx wieħed illi jimla l-imġewħin bi ħwejjeġ tajba. Amen.